L-Aqda Repubblika u l-Partit Nazzjonalista inaqdu flimkien f'attak dwar il-ħatra ta' kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. F'temp ta' ftit sigħat ta' Repubblika immexxija minn ħud deputat nazzjonalista Carol Aquilina u l-Oppożizzjoni Nazzjonalista ħarġu stqarrijiet dwar in-nomina ta' Joseph Azzopardi, ex-Prim Imħallef. Il-ħadd f'intervista Bernard Grech reġa' ikkonferma li ma tafx fejn qiegħed miegħu u li ma jmexxix lill-Partit Nazzjonalista wara li l-ewwel wera li hu favur in-nomina ta' Azzopardi imbagħad ħareġ kontra ex imħallef maħtur fi żmien amministrazzjoni nazzjonalista. Maħniex qegħdin le nibbekkjaw il-ħatra ta' min qiegħed jinsisti Robert Abela li jpoġġi bħala Standards Commissioner. Fuq żewġ ħatrit importanti, jiġifieri n-nomina tal-imħallef emeritu Azzopardi għal kummissarju għall-istandards u n-nomina ta' Joseph Zammit Mekkien għall-Ombudsman, il-Prim Ministru Robert Abela kien wieġeb lill-ġurnalisti u spjega kif il-kap tal-Oppożizzjoni kien inizjalment wera qbil fuqhom it-tnejn. Il-Prim Ministru kien irrimarka li l-problema huwa Bernard Grech li ġimġiel imur lura minn kliemu. Però d-diffikultà hija il-kap tal-Oppożizzjoni, għaliex il-kap tal-Oppożizzjoni madwar il-mejda tad-diskussjoni jissenjala l-approvazzjoni tiegħu, imbagħad imur lura fih dan il-partit tiegħu u dawk li verament qed imexxu il-Partit Nazzjonalista llum iqajmu d-diffikultajiet tagħhom. Fl-aħħar jiem One News vela kif kienu Carol Aquilina, Beppe Fenekadami u Markentni Sammut li iktar li fil-Partit Nazzjonalista insistow u esiġew lil-kap li ma jaċċettax in-nomina tal-ex Prim Imħallef Joseph Azzopardi. It-tlet deputati msemmija huma fost l-eqreb tal-Aqda Repubblika li qed tkompli timponi fuq kif għandu jimxi il-kap Bernard Grech. Repubblika qed tkompli tagħmel dan anke b'esponenti li issa daħlu f'karigi importanti fil-Partit Nazzjonalista fosthom Marian Lawri, attivista prominenti ta' Repubblika u li fi żmien Simon Busuttil kienet parti minn diversi rapporti. Fil-fatt dan ix-xahar stess, Lawri inħatret President għar-riċerka politika tal-Partit Nazzjonalista. Intant ġie nnutat ukoll li m'hemm ebda raġuni valida għaliex in-nomina ta' ex imħallef hija aċċettabbli u ta' ex Prim Imħallef le. Fil-fatt Bernard Grech baqgħet ma semma raġuni waħda għala huwa kontra in-nomina ta' Joseph Azzopardi għal kummissarju għall-istandards fil-ħajja pubblika. F'dan il-kuntest, il-Partit Laburista kien irrimarka li hija tassew arroganza ta' min irid li mill-Oppożizzjoni tgħaddi tiegħu biss.